Rridu li l-ġustizzja issir illum u mhux snin wara. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt sessjoni ta' informazzjoni mal-ġurnalisti ftit kien qabel mal-Parlament beda jiddiskuti fi stadju għat-tieni qari l-emendi fil-qorti għad-droga li wkoll ġew mfaħrin fl-aħħar jiem minn Caritas Malta. Dr. Attard sostna li l-ġustizzja għandha tkun aktar effettiva mal-veri vittmi ta' droga. Dan hekk kif din ir-riforma ma se ċaqlaq xejn mill-pina ħorox li hemm bħalissa kontra it-traffikant ta' droga bil-pina massima għal dan ir-reat se tibqa' dik ta' omor il-ħabs. Wara l-konsultazzjoni pubblika poġġejna wkoll madwar il-mejda mal-stakeholders ewlenin fis-settur biex nassiguraw partikolarment dak li għandu x'jaqsam mal-proċess riabilitattiv illi nkomplu nsaħħu dak li qed jiġi propost biex nassiguraw li dawk il-persuni li huma vittmi ta' droga jingħataw kull opportunità illi jirriabilitaw ruħhom. Intqal li l-ammonti fl-iskedi bl-ebda mod ma jitqisu li huma għall-użu personali bl-istess mod ma jiġux meqjusa hekk l-ammonti stabbiliti fil-liġi li diġà hemm fis-seħħ. Dawn l-emendi proponu l-possibilità li proċessi f'każi bħal dawn isiru fil-qorti kriminali mingħajr ġurati bl-unika esklużjoni tkun dik li titratta it-traffikar ta' droga fejn se tkun ħatinata sentenza ta' omor il-ħabs. Intqal li bħalissa dawn il-każi qed imorru quddiem il-qorti tal-maġistrati jew ġuri fejn qed jingħataw l-istess sentenzi. Il-Ministru sostna dwar il-miżinformazzjoni mill-Partit Nazzjonalista li fis-stqarrja iffirmata mill-kellim Kerola Kwelina intqal bl-aktar modi responsabbli li min jinqabad barma tan-nar, nar jew splussiv fit-twettiq tar-reat jista' jitqies bħala vittma u jitressa quddiem il-qorti għad-droga. Totalment miżinformazzjoni għaliex il-liġi li preżenta il-Gvern propri teskludi din il-possibilità altru milli qed toħloq sitwazzjoni fejn reati li jkunu twettqu barma tan-nar bin-nar jew bisplussiv jikkwalifikaw għall-qorti ta' droga u għaldaqstant din tixed l-responsabilità tal-Partit Nazzjonalista illi jibqa' jippersisti bil-gideb u l-miżinformazzjoni dwar dan is-settur. Dwar dan irreġixxa wkoll il-Partit Laburista fejn tqal il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jagħti impressjoni qarrieqa lill-Ministru għall-Ġustizzja issa jrid li dawn l-ammonti fl-iskedar jistgħu jinbidlu minnu stess b'sempliċi avviż legali minflok bliġi. Dan għaliex l-iskedi fil-liġi attwali diġà jipprovdu din is-seta iżda l-Gvern b'responsabbiltà flok qabad u biddel il-liġi bl-avviż legali għamel konsultazzjoni pubblika u ressa abbozz ta' liġi. Intqal li uċċall il-kap tal-Oppożizzjoni li matul il-konsultazzjoni pubblika ħareġ jgħid li r-riforma għandha tkun irtirata qiegħed jara ma xi se jaqbad biex jiġġustifika il-pożizzjoni li ħaqu stess billi ikompli ixxerret il-fake news. Sanettant preżenti għal din is-sessjoni ta' informazzjoni kien hemm il-wib tal-Gvern Naomi Kakija isostniet kif dan hu sitt abbozz li jinsab fit-tieni qari wara l-ftuħ tal-Parlament aktar kmieni dan ix-xahar.